Qabel bdejna dal-programm, Matteo Sorini ritratti tiegħek inti kont tkellimni wkoll inti f'sena tlift 40 kilo. Kif iddeċidejtek li tagħmilha dil-biċċa tax-xogħol mill-lum għal għada hekk ċara xi ħaġa? Le, mhux mill-lum għal għada, le. Ovvjament, il-pis ma żidux f'ġurnata waħda. Il-pis iżidu ikun hemm tul ta' żmien. Issa, fil-każ tiegħi jiena ma kontx kuntenta bija nnifsi, però l-iktar ħaġa li kont nara kienet is-saħħa. Meta taqbess l-40, ovvjament jibdew ċertu problemi oħra u qed le jiena ma rridx nibqa' sejra hekk. Kont ili ngħidha, però kelli daqsxejn ta' affarijiet li ġraw f'ħajti li għandi f'ħajti li qed le jiena rrid ninbidel. Għamiltu għalija, però għamiltu għall-familja tiegħi, għandi tifel għandu bżonnijiet speċjali allura jiena rrid inkun kemm jista' jkun b'saħħti għalih. U wara li mit missieri, il-mod kif inħares lejn il-ħajja nbidlet ħafna. Jisu xi kultant fil-ħajja ċittadi minn ċertu esperjenzi biex tifhimhom. Allura ġiet dik l-okkażjoni kien niftakar Jannar u qed wieħed billi nipprova nibgħat din l-application jew x'kien qasna f'x'kienet. Questionnaire kienet, vera questionnaire. Qed wieħed provajt ħafna affarijiet why not, għaliex le. U mort with an open mind u qed I have nothing to lose. U l-ħaġa differenti li kienet għalija l-ħaġa li rebħitni kienet li bdejt nieħu gost. Illi l-ħaġa ma kienx sagrifiċċju, assolutament le. Jiena qatt ma kont sportiva, assolutament. Però dan l-eżerċizzju li aħna nagħmlu, tant nieħu gost illi inqum fl-4 u nofs ta' filgħodu. Jiena ma tantx inħobb inqum kmieni, imma iva nagħmilha vera saret rutina. U it doesn't take any extra effort. Biex tagħmel, anke kif konna bdejna nitkellmu. ħafna. Il-mod kif nibda l-ġurnata tiegħi, għamilt it-training tiegħi u issa l-ġurnata ħadd kompli. Meta tgħid? U kollox idur ma' training, dik hija l-ħaġa li għenitni. Ġifieri bażikament da kif dejjem ngħid jien li da parti mill-istil tal-ħajja tiegħek. Imma meta tgħid inti pereżempju tgħid qabel ma kontx inħossni komda, pereżempju meta rajt ritratti tiegħek ta' qabel anke in-nies, anka jien pereżempju nara fuq istess li jekk nara ritratti tiegħi ta' 10 snin meta nkun immur il-ġimmu tissa. Isek tarak tidher iżgħar. Għafu tkun skondit fl-età, pereżempju meta rajt ritratti tiegħek inti tidher ħafna iżgħar kif qiegħda issa. Meta tkun kontenta, il-wiċċ jidherle. Meta inti tħossok komda fil-ġilda tiegħek stess, jiena qatt ma esperjenzajta. Qatt ma kont inħossni komda. Ma tħossokx komda pereżempju meta tkun tħares lejn il-mera filgħodu, jew x'inti tiġi biex tiċċaqlaq jew tmur ma' nies li pereżempju ssifer u jimxu ħafna u inti Le, ma kienx ikun hemm għalfejn ħares fil-mera jew xi ħadd jgħidli xi ħaġa. Hija xi ħaġa li jiena kont inħoss. Kont inħoss illi I can be better. Jiena dejjem nipprova nkun aħjar f'kollox. Fix-xogħol tiegħi, mat-tfal tiegħi, f'kollox nipprova dejjem nkun aħjar. Isni mhux qatt mina kuntenta bija nnifsi, imma naf li dejjem nista' nkun aħjar. Jiena raġel kien jgħidli don't be your own bully. U dik kienet kont dejjem inżomma f'moħħi. Illi ma rridx nkun hard miegħi nnifsi, f'din is-sena kien hemm żmien fejn waqaft innonqos mill-pis u kien hemm żmien fejn żidt ukoll. Imma d-differenza li għalija kienet xi ħaġa ġdida hija li alla volja waqajt qomt iktar b'saħħti u training ma waqaftx. Complete. Ħanejdilkom. Jiena persuna li qabel kont niġġudika, kien difetti għaj mxax madnix, ta' ma vera t-nuqot attenta. Naf u għaxina kont ukoll, ma kontx immur. Għax, per eżempju, kont imur ħafna ġims, nejt il-laħwa ma doffi kem edha l-bot biex nkun bħal dik, ma doffi dawk xej ħarsu lejja, fimt, kont inħossni vera ħażin. Ma allura kont imur biex inħossni ħażin, dak iż-żmien le. Imma mbagħad sibt xi ħaġa kif qed diġà qabel li bdiet ittini pjaċir. Ovvjament jgħaddu żmien timmatura tgħidina mhux ħanibqa' kif jiena, u għet le, ħammur u ħanibda bdejt nuħu pjaċir u history, dik hija l-verità. Naħseb kunċett ikun importanti li like attracts like. Mela pereżempju it-tip ta' training li jagħmel post mhux bħal post ieħor. Mela anke kultant il-messaġġi fil-marketing dak li jkun ġieli interpretom ħażin. Noqogħdu attenti jiena l-ewwel responsabbli mill-marketing tax nagħmlu aħna. Irrid noqgħod attent li ma nagħtix impressjoni ta' nies li nagħmlu xi affarijiet li fil-fatt ta' ma nagħmluhom. Fil-fatt hija verità ma tiegħux fil-kultant tara xi riklami. Illi pereżempju daw jgħidulek, daw li qed ngħidilkom ta' diet ma tiġibulek xi ritratt ta' wieħed ikkatjat u bada m'hemmx kemm jew xi waħda Isabellen Rodriguez jew hekk. Meta fil-verità inti biex tasal dak l-istat, l-ewwel trid tkun ilek ammont ta' snin li tkun qed titrejna jekk tkun mod naturali, mhux naturali tista' tax il-mod qed tagħmel ħafna ħsara il-ġisem flok qed tagħmel jew inkella tkun segwi di ta' stretta l-ħin kollu. Is it okay li pereżempju bħal dażmien issa ġej il-milied jiena l-ewwel wieħed ngħid I let go a bit fix-xahar tal-milied.